L-autoritajiet għallin fostom il-Gwardja di Finanza ta' Katanja arrestaw l-eks player internazzjonali Malti Derin De Bono fil-gżira ta' Lampedusa. De Bono li għandu 43 sena ġi arrestat il-ġimgħa filgħodu. Huwa kien wieħed miż-żewġ Maltin li allegatament jinsabu involuti fit-trasport taż-żejt ta' kontrabandu mill-Libja u li kienet jinbih fl-Ewropa. L-aħbar tar-resti ġiet tirrapportata bi prominenza fil-medja kollha fis-Qallija. L-erba li għadda l-autoritajiet ġudizzjari fis-Qallija ordnaw l-arrest ta' 8 irġiel u nisa li jinsabu implikati f'dan iċ-ċirku kriminali. Il-Malti Derin De Bono instab f'lukanda fil-gżira ta' Lampedusa u mistenni jiġi trasferit fil-ħabs ta' Katanja. Rapport fil-medja Taljana rrapporta li De Bono ma rreżistix l-arrest u għad irid ikun ivverifikat jekk dawn wasalx fuq il-gżira permezz ta' dgħajsa privata. U nstab ma' persuna oħra li mhix qed tiġi investigata. Il-pulizija qalet li De Bono kien ilu fil-gżira madwar 24 sija u li għadda l-lejl f'Lampedusa. Madankollu il-pulizija qatt trid tistabbilixxi x'kienet ir-raġuni li għalija De Bono kien f'Lampedusa u meta kien se jħalli l-gżira. Kien propju l-erba li għadda li l-awtoritajiet Taljani ħarġu mandat ta' arrest Ewropew fil-konfront ta' żewġ Maltin u għadd ta' persuni oħra. Brabta mal-allegazzjonijiet ta' traffikar ta' fjuwil tal-kontrabbandu mill-Libja. Dan iż-żejt b'valur ta' 30 miljun euro kienet jiġi trasportat bil-baħar mir-raffinerija Libjana ta' Żawija lejn l-Italja u pajjiżi oħra Ewropej. Qed ikun irrapportat li din l-attività kriminali kienet qed titmexxa minn fami Mawsa Salem Ben Khalifa magħruf bħala il-Mallem u li De Bono kien il-kuntatt ewlieni miegħu. L-operazzjoni magħrufa bħala Dirty Oil qed jintqalli kienet tinvolvi aktar minn 30 vjaġġ li matulhom ġew trasportati aktar minn 80 miljun kilogramma ta' żejt bil-kutrabbandu għal valur ta' 30 miljun euro.